Il-Prem-Ministru Roberta Bela se jisip la jekk jahdem sabiex ġi plura l-400 miljon euro mil-frodi tal-isptarijiet miet ta' miljoni ta' euro il-li umma tal-familji Maltin Wauċin bidrit. li jagħmel bid il ġurnalisti -il u il-qorti t-nej fil-odu akumpanjat miċċada u Ministera Saha Idrin Delija u Segretarju ġenerali tal partit Nazjonalista Michael Piccinino il-kap tal partit Nazjonalista Bernard Grek insista il-li wara l-hidma biex l-isptarijiet na ta' u l l-poplu is-sajmis biex il-familji Maltin u Awċin jintroddu l-om flusom l-ura. Kien għalek il-li għan ħassajna li jemżon il-li jessandawru il-rida taħna, ħtijċa taħna, l-hidma taħna fuq li nġbru nirkupraw l-400 miljon tal-poplu Malti u Awċi. Li jena taħu ta' dawn il-deals An Ankollu għet seħ minħabba li il-Prem-Ministru Robert Abela maħax il-passi neċessarju għat l-owel jistenna l-Partit Nazjonalista biex il-poplu jakwista l-isplarijiet l-għura un stenna l-Stewart jiftu l-arbitraċ internazjonali. Wasanna biex ftaħna din il-kawza għalix metaħat ma jirit jaqbes għall-interess tal-poplu malti għawċi kif diġaq għalet għor tal-appell li dak li sar fil-kawzi fil-kontratti kienu kontra l-interess tal-poplu. Allura ħassejna li kellna morru u dim il-qorti biex namlu din il-kawza. Il-kap tal-Partit Nazjonalista Nsista li l-Gvern diġa għandu l-appoċ u deputati nazjonalisti fl-arbitraċ. Għalix, u għabiz grazzi għal-kawza mirbuħa mid-deputati id-drien delija bis li jista' joħroċ Ista saħaq li minkejja dan kollu xorta wahda għabela t jinsisti biex il-miet ta' miljoni ta' euro kolla jintraddu l-ura l-familja Maltin. Mena grek spiega li fil-moment li għamel dan se jkun sejb la' poċu unanimu tal-Partijt Nazjonalista. Il-moment il-Prim-Ministru deċedi li jiftaħ il-kawza u biex inġi l-verba miljon għat indikjara minissa li kollu la' poċ siħtijaj u ta' l-oppozizjoni. Ferna Grex il illi il-ħidma tal-oppożizzjoni se tibqa' waħda favur l-interessi tan-nies u mhux ta' entitajiet jew persuni oħrajn. U nsista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jsus wara l-Gvern sabiex l-interessi tal-familji ikunu salvaguardati. Ta Għanna dikjerazzjoni mill qorta tal appell illi min suppost ija tem biex ħares l-interessi tal-poplu malti u għawċi. Naqas mill-li għamel dan u għallura mek juri ċar laħħat, laħqas il-gvern, laħqas Roberta Bella, ma jirita interessi tal-poplu malti, għawċi għallura tibqa l-oppozizjoni bis nibqa aħna il-li nkunu edin namlu dak li għadmirna skont il-Kostituzjoni. Francesco Catania, NetNews.